Xarabank il-ġimgħa fil-għaxija huwa għażla naturali għal ħafna minnkom. U jekk inti għamilt l-għażla llejla, għandek iċ-ċans li tirbaħ premju. Vakanza sabiħa magħna ġewwa Sqallija. Illum nisabu ġewwa raħal ġdid u iqgħu seguna għax aħna ġejjin. Għandna ftit fejn nduru għaw mhux ħażin. Ħalli fidejja. Nitilqu jew. Tlaqna. Fallux waħda stel fil-mixi, kemm id-dawarni. Niprofawaw? Niprofawaw, tajt. Mela. Mela, wara jatroj. Issa minn ixnara l-qampina, mill qampina s-sel. Iva, araġe. Mela, stellina ħaddoqna. Iva, xellu d-dawl. Isa. Hello. Inti xed tagħmel bħalissa? Naraw Xarabank. Inti x'ismek? Anġel għalt li qed tara Xarabank nista' nara jien ukoll. Mela fejn irid nara ħanġel? Fikċina. Turini fejn? Irid indaħħal il-troj miegħi, għax dak irid jara wkoll. Minn hawnhekk? Mela Anġela jurini fejn? Aw ġew? Mela. U hawnhekk hawn Xarabank, proset Anġel, kif inti? Hello, Anġel. All right. Konta tistennina. Laqa xejn. Għat immaġinajt illi ġumma fil-għaxija ħaniġu nħabtu l-bib tijak. Laqa xejn. Konta tarana, inti fejn li l-ek biex tibba taraħ. Infatti, u ġejna dritt mill-istudio għal ġewwa d-dar tijak. Mela, inti konta tara Xarabank, jina għandi sorpriża għalik. Issa, ħanilek naqra xinija, sewa. Jina semmu ġewwa Sqallija, bil-katamaran, ħanamlu ftit hemmhekk, ħanoqogħdu ġo Converted Railway Station ġewwa l-muntanji, għandha xenarju vera spettakolari. Biżla meta se nkun qegħdin hemmhekk mhux se nħalluk tagħmel hekk toqgħod ħares fil-vojt. Allura se għandna excursions organizzati għalikom, ħammorru sa Ragusa Ibla, mmorru sa Modika, naraw il-kampanja, induqu li kelb verament bnin hemmhekk. U din darba biex nagħmlu aktar ukoll premju sabiħ, ħanġibu magħna life coach li jismu John Xwiereb. U meta se nkun qegħdin hemmhekk, John Xwiereb se jgħidilna ftit seminar, u ġo dan is-seminar se jgħallimna kif ngħixu ħajja aktar tranquilla, ħajja aktar sabiħa, u jgħallimna wkoll jekk ikun bżonn jew li nżidu l-pis jew nitilfu l-pis, jgħallimna naqra fuq il-ħajja wkoll. Eżatt. Tinteressak inti? Interessani. Forsi ta' x'inhu għaddej minn moħħok bħalissa. Ma nafx. Xejn. Mela, kemm tażel envelop be jew ċe? Be. Be. Nażlu l-beb, tiftu inselli. Iva. Mela, mistoqsija sempliċi tawa. Sqallija hija gżira kbira fil-Mediterran, veru jew fals? Veru. Proset, Lessi ruħek għal-mana ġewwa Sqallija, dal-waqt, kull ma tfallina nagħmlu għasa nħarsu waħda l-hemmhekk u ngħidu flimkien Xarabank, owejo, owejo. All right, kif inti?